Anna, grazzi tal-qed isseguna u bi-pjaċir t-ritorna maħna Rozen Kamilleri kon ninna ftit maħna rawa, jina dejjem nħu gost meta t-inaqat maħna bħallum, mod speċjali b'nar ta' tlieta. Illum mux wahdek pero, illum nilqaw maħna u koll l-sur-sindku, l-sindku taħal-għaxa li huwa Derin Abela, nsalmulek. Sallimkom. Ta' xiex trida ta' sur-sindku jew ta' sur-Derin? Jien Derin bis. Derin bis, nħallu għad-dar s-sindku. Umela. Aħjar tal-qed inkomdi. Naf li għadkom kif iċċelebrajtu pass kbir ġoħalaxa, u vera. Ekku. Dak għanna ħalaxa ovvjament kellna berġel li kienet nintuża ovvjament l-residenti tagħna, però dejjem ridna upgrading tas-servizz. Għax ovvjament li kollok il-binja mhux biżejjed. U għatlaqat ma l-Ministru tas-Saħħa Chris Fehn kellna diversi laqat u anke wkoll mas-CEO Rozen Kamilleri li l-qew it-talba tagħna bdejja miftuħa u dwar diskussjonijiet, diversi diskussjonijiet għamilna upgrading tas-servizzi, ovvjament anke upgrading tal-berġa nifisha, però aħna l-importanti ovvjament l-upgrading tas-servizzi. X'kemm hemm nies jgħixu ġewwa ħalaxa? Presso poco ftit inqas minn 5,000 persuna residenti. Tikber ħafna. U nassumi li bħala poliklinik, bħala health center, ma tattrattax biss in-nies ta' ħalaxa biss u x'hekk? Le, din hija tkun speċifikament għan-nies ta' ħalaxa. Okej. Lan huwa li niżviluppaw aħna bħala primary health care għandna three layers, għandna il-health centers. Issa krejajna il-mini community clinics li huma community clinics pjuttost kbar fej qabel li kienu jgħidu l-hom bereċ u għalhekk qed nimmur il-bot naqra minn hemmhekk biex in-nies jindunaw li qegħdin nimbidlu għandha hemm mudell ġdid differenti ta' kliniċi fil-komunità fejn għandek klinika li toffri ferm iktar servizzi minn dak ta' tabib u tan-nurs u anke l-metodu ta' kif qed jiġu offruti daw is-servizzi. Mbagħad għandek kliniċi żgħar bħalmija ta' ħalaxa għax il-post ħalaxa m'għandux in-nies li hemm jinaf fil-fgura, l-fgura hemm ħafna iktar nies fil-komunità tal-fgura. Fejn qed nippruvajna u rnexxielna indaħlu ħafna servizzi, jiftħu darba kuljum hemm servizz differenti li jaqdi l-popolazzjoni ta' ħalaxa biss. Għaliex il-post ma jiflaħx li jkollu influss ta' nies li ġejjin minn barra l-pajjiż ukoll. Sewa, ġifieri fejn tal-fgura stajna nagħmluha anke taż-żejtun u taż-żurri, stajna nagħmluhom ukoll għall-catchment areas for specific services, ta' ħalaxa hija għan-nies ta' ħalaxa biss għaliex bħala klinika mhijiex kbira daqshekk biex tiflaħ dawk in-nies kollha li jidħlu ġo fiha. Friska le din. Friska dik il-ġimgħa l-oħra, bħallum ġimgħa naħseb jew bħala għadha ġimgħa. Lum let l-erba'. Kellkom sfidi kbar biex sfidi kbar biex għamilniha biex għamiltuha kollha mill-qiegħ. Jiġifieri ġibnija we got it out completely, ġibnija fuq il-ġebla, biddilna l-postijiet tal-bathrooms biex inkunu nistgħu nikkreaw anke access għal minu bid-disabilities. Għandha żewġ clinics issa kbar li bażikament illum għandha klinika tat-tabib, hemm il-klinika mmexxija min-nurse, physiotherapy, podiatry, speech and language u nutrition. Ġifieri dawk huma kollha għal servizzi ġifieri li qegħdin jagħtu mod regolari. Huma kollha tista' dilhom ġodda l-speech and language huma l-speech and language therapy huma baqgħu l-istess, però ovvjament with new toys, new kollox. It-tabib ukoll il-funzjoni tat-tabib hija mibdula bħala klinika differenti minn dak li kien jagħmel qabel fejn inti tmur u jagħmilek ir-riċetta. Issa bir-riċetta there's a repeat prescription possibility, so m'għandek bżonn tmur kull darba għand it-tabib biex jagħmillek riċetti, però by appointment it-tabib se jagħtik vista holistika, ġifieri ħaj jaralek x'għandek bżonn, jaralek il-pressjoni, jinvistak jekk hemm bżonn jordnalek it-testijiet tad-demm, u mbagħad appuntament ieħor ġimgħatej wara tliet ġimgħat wara terġa' tara kemm jista' jkun l-istess tabib biex imbagħad jaqralek it-testijiet u jgħidlek xi trid tagħmel. Ġifieri dak il-funzjoni tat-tabib. Nurse l-istess ħajkollha klinika tagħha by appointment u tkun ħatista
itkellem inni sukoll anka bit-telemedicine through the system minn hemmhekk. Ħalkien hemm nistaqsilek ftit jiena għaliex niftakarna konna ċċennajna ħafna minna żmien fuq it-telemedicine. Iva. X'qed jiġri proprju bħalissa fuqha, f'dal-każ mhux biss bħalaxa, però anke ma' telemedicine hija kull imkien. Jiġri minn dak iż-żmien ftaħna ċentru ieħor, we have two centers tat-telemedicine, għandna wieħed il-Gżira u wieħed il-Mellieħa. Dan huwa immenjat mit-tobba u nurses. U għandna wkoll il-client support service li huwa qiegħed fil-primary healthcare li jiċċennilgħu u jaqdu lin-nies il-patients il-ħin kollu. Ġifieri dan aħna nieħdu ħsieb barra il-pazjenti jew il-klijenti li qegħdin fil-komunità li jċemplu għax iridu jaraw it-tabib irdu jsaqsu fuq dik u fuq l-oħra. Nieħdu ħsieb ukoll il-COVID positive patients kollha kuljum li hemm fil-community. Ġifieri daw kollha qegħdin fidej il-primary care, fidej it-tobba tal-primary care. Inċemplulhom nikkijaw id-data kollha fil-electronic patient record li hija sistema elettronika ta' kif inżommu il-history tal-patients m'hemmx iktar file. So minn fejn inti ġol primary care tista' taċċessa il-tabib jista' jaċċessa jew professjonist jista' jaċċessa il-file elettroniku tal-pazjent. Allura m'hemmx iktar bżonn li għax m'għandix il-file jew il-file mhux hawn, bl-ID card tal-patient qudiemek tkun tista' taċċessa il-pazjent. Basically, ftit ilu kellna mistoqsija parlamentari kemm għamilna patients, kemm rajna patient visits il-mosta, jiġifieri. Patient visits as such kien hemm numru sostanzjali fuq 3,000, imma telefonati li huma direttament mal-patient u jistgħu jinkludu bħala patient visit, kien hemm il fuq minn 8,000 minn ġolleja tal-mosta biss. Dan kien basically għandna għandna health center ieħor li jaħdem għat-telemedicine biss. U naf li kienet ħarrar qalbek ħafna dies. Niftakarna naħseb xi April, konverzazzjonijiet fuq it-telefon tgħidli ma mordu nkellmu n-nies, irridu ngħidu n-nies dwar l-importanza li ngħixu bħal anke sa ċertu punt barra minn Malta li aħna m'hemmx għalfejn irrikorru dejjem għand it-tabib. Nistgħu nitkellmu miegħu. Barra minn hekk hemm ukoll konsulenti. Konsulenti tal-primary health care, ġifieri qegħdin fuq it-telefon, inti tista' ma tkunx tista' tiġi, ma tkun ġara lek xaġ, ma titlef l-appuntament. Jekk ma jkollux bżonn jara lilek imma jara ġifieri fiżik kif qegħdin jiena u inti. Imma virtwali, jista' jarak virtwali, jitkellmu virtwali, jgħaddilek il-messaġġ, diskuti x'għandek u x'mandekx u kif se tkompli, għaw dik qed issir. Dik qed issir, il-patients u l-klijenti laqgħa tajba ħafna u it's working. Ovvjament il-qudiem taħdem iżjed in-nutrition pereżempju u qed nagħmluha hekk ukoll. Ukoll ikollha it's one too many. Għax dak nutrition ikunu grupp. Ġifieri allura peress li mħabba l-COVID there's limited groupage. Allura taqbad magħhom u they do the session through the teams, għax aħna bħala gvern nużaw bħala carrier, nużaw it-teams, which is government's carrier, għax it's through Meta, u it is safe and secure. Battila suġġett tal-qalb, Deri, ġifieri issa tlifnija, battila suġġett tal-qalb ħafna. U titkellem, tidher li titkellem bil-qalb, ġifieri xi ħaġa li anke jien bqajt nisma'. Xi ħaġa li aħna Malta komdi għax id-distanzi huma qosra. U mażar. Sewa, ġifieri inti taqbad bil-karozza u mort f'ġiex sekondi wasalt. Però mhux kulħadd għandu l-karozza, mhux kulħadd jista' jaqbad u jitlaq, mhux kulħadd ikun jista' jmur għax jista' jkollok momenti fejn ma tistax. U inti qed tinqeda xorta. Tit tidħol iktar irdu nidrawha iżjed nużaw il-virtwali. Issa nkellem naqra lil-Dr. Paula Kawkiel li tikkoordinalna u najraw kif nistgħu anke indaħlu għana riktar biex nġel nrawmu n-nis li jitlu fija. Ta' san kelli maftin. Derin, għannis għallaxqin. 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 Xiex fisser din li għandkom issa wkoll health center ġdid? Waħd mill-iktar affarijiet importanti huwa li tajna iżjed ħin lil-għaxqin bdil-berġa għaliex qabel biex kont tmur tinqeda kont tmur. Il-politika kien taraħal ġdid. Mela ħafna anzjani ħafna li jużaw l-anzjani kienu jaqbdu jew tal-linja joqgħdu jistennew lil xi ħadd mill-familjari wasal mraħal ġdid. Jekk ħadmu bil-karozza tiegħek għandek
ħafna ħin telf biex tipparkja u tmur lura issa f'daqqa waħda ħajsibu ċertu servizzi ġewwa l-qalba u l-berġa qiegħda eżattament fil-pjazza tar-raħal, ġifri fl-aħħar mill-aħħar qiegħda fiċ-ċentru. Ġifri barra li qed jinqdew, qed jinqdew ħajkun hemm l-istess dejjem tabib, nurs, patologisti u l-istess nies li ħajkunu dejjem jagħtu servizz. Ġifri ħajkun lhom jishom kuntatt ma' l-istess persuna. L-importanti wkoll għal ċertu importanti anke li jom nifisshom iħossuhom iktar komdi. Issa ħajkunhom iktar ħin għal-jom biex jagħmlu l-affarijiet personali tagħhom u ovvjament anke biex jistriħu l-anzjanità tagħna. Ġifieri din hija xi ħaġa. Dak huwa l-iskop li naħorġu l-outreach ħalli nilħu kemm jista' jkun lil kulħadd li ma nħallu l-ħadd barra. Li kulħadd ikun indipendenti anke minnu l-iktar vulnerabbli ikun jista' jiġi hu mingħajr ma jkollu bżonn il-ħadd biex jinqeda. Wanna nkomplu niċċelebraw daw is-suċċessi darba meta nitkellmu hekk jekk ngħid għalmenu anke dak li jkun fil-lokalità jukos jgħid tara ħadd uħsiebi. Sur Sindku, ma nafx nerġgħu niltaqgħu għandi pjaċir. Nirringrazzja wkoll lin-nies il-ħaddiema kollha tal-Premier Health li ħadu ħsieb il-berġa bil-ħaddiema CEO u l-professjonisti. Għax ovvjament dan huwa suċċess tas-saħħa lil-Washington. Rozen, aħna narġgħu niltaqgħu, ġimru sa ngħidlek għalissa ngħidlek il-lejl it-tajjeb u grazzi ta' kollox bi Rozgur li konna l-opportunità. Narġgħu nitkellem. Ħanħallukom il-lejl it-tajjeb għalada x'jaqtawna. Ciao ciao, narawkom programm ħarada. Illum ma' Stef jirringrazzja lil Maypole Screen Hair Care Products Alternative Technologies Limited. O Planning Authority.